Bonġu tfal, hemm x'għandu Adrian f'idejha. Rocket. X'taħsbu għalfejn għandha Rokit f'idejha Adrian? Dan ktib tar-Rokit. Għandha ktib tar-Rokit tajt. Imma jiena f'idejja għandu wkoll il dan it-tifel. Tajt fiex jidħlu mela ir-Rokit u dan it-tifel. Ġoktib wieħed. Qegħdin ġo ktib wieħed tajt. Tridu naraw daqsxejn mela xi ktib għandna llum. Ewa. Fidejk, Ġulja lejn, naraw daqsxejn il-qoxra tal-ktib qabel xejn. X'qegħdin naraw hawnhekk, x'qegħdin naraw fil-faċċata tal-ktib? Stilel. Għandna stilel U qamar. u qamar. U l-Rocket. Iva, infatti jekk tinnutaw, fuq il-flok hawnhekk hawn Rokit u jiena rġorjun naftit Adrian. Ir-Rokit illi jiena għamiltu kemm jista' jkun jiġbaħ lir-Rokit li għandu fuq il-flok. Min taħsbu li hu dak it-tifel? Gabrijel. Gabrijel? Mela naħseb għalhekk jiena għandi kemm Rokit u kemm tifel. Infatti l-isem tal-ktib kif qed intaraw huwa Gabrijel u l-Flokk tar-Rokit. X'qed naraw iżjed fil-faċċata? Mela, apart il-Gabrijel u l-Flokk tar-Rokit. Aw x'hawn tajt hawn fuq. Daw xi ġugarelli ta' Gabrijel tajt. U hawn fuq hawn x'għandna hawn fuq. Astronauta? U għamik pupu. Taħsbu li Gabrijel jixtieq isir astronauta la jikber? Le. Iwa. Hawn xi ħadd jixtieq isir astronauta? Le. X'hemm tajt, fl-ispazju, x'hemm tajt? I'm falling rocks. Ikun hemm ġebel iva kbir fl-ispazju, apparti kif qedtilna l-ewwel inti, pjaneti u stilel U qamar. u l-qamar. Tajjeb. Hawnhekk apparti t-titlu tal-ktieb għandna żewġ ismijiet oħra. Hawnhekk għandna l-isem ta' Rita Saliba. X'għamlet Rita Saliba? Benġiet. Le, Rita Saliba hija l-awtriċi ta' dan il-ktieb fil-waqt li l-illustratriċi hija Nunzja. Tajjeb. Indawar fuq wara bħalma nagħmel is-soltu. Ħarsetta. Ebek wara nista' nsib il-ħarsetta u naqra. Gabrijel ma sabx il-ktieb favorit tiegħu, dak tar-Rokit li mqareb li dejjem idur fl-ispazju. In-nanna ħadmitlu flok bir-Rokit fuq quddiem bħall-istampa tal-ktieb. U kif lanqas hawn ma der ir-Rokit. Għandna qisu 3 affarijiet li se nsibu fil-ktieb. Tridux nibdew ħalli nifhmu aħjar il-ħarsetta fiex tikkonsisti mela. Iwa. Tajjeb, mela. Ħanibdew ta' fidejk Gabrijel insomma. Barra kien il-Bart u l-papa mhux se jieħdu l-bandli bħal kull nhar ta' sibt lil Gabrijel. Se jmorru għand in-nanna. It-tlet ħbieb ta' Gabrijel, Alek, Orsinu u Ġaffa tgezzu ma' xulxin fil-basket. Kien baqalu ftit wisqa biex ideffes il-ktieb favorit tiegħu, dak tar-Rokit li mqareb li dejjem idur fl-ispazju. In-nanna tgħidx kemm taf tgħidilu l-istorja? Iżda l-ktieb ma seta' jsibu mkien. Anka Alek, Orsu u Ġaffa ħarsu lejh inkwetati. Forsi n-nanna tafa blamment l-istorja u l-istampi narawhom f'moħħna. Għalilhom Gabrijel. Daw it-tlieta min huma Alek, Orsu u Ġaffa tajt. Il-ġugarelli ta' Gabrijel kienet ikellimhom mela hux. U fejn poġġihom hawnhekk? Il-basket. Mela fejn kien sejjer Gabrijel? Kien sejjer għand in-nanna u kien sejħu ftit ġugarelli miegħu. Però x'ixtaq jieħu wkoll miegħu apparti daw it-tliet ġugarelli. Xtaq jieħu l-ktieb tar-Rokit. Imma seta' jsibu.
Għalli jekk nanna tafa bla mint. Iva, mela nanna soltu kienet taqralu storja minn dan il-ktib tar-Rokit imqareb. Imma l-lum li sejjerant in-nanna ma seta' jsibu b'xejn. Allura kienet jittama illi forsi n-nanna tafa blamment l-istorja u tkun tista' xorta tgħidlu l-istorja u sadattant joqgħod jimmaġina l-istampi illi hemm fil-ktieb. Issa naraw, ħaniħodlok ir-Rokit sadattant ħalli tkun tista' żommilna lil Gabrijel. Fejn ġiet għajt? Wasal għand in-nanna? X'taħsbu li qed jgħidilha Gabrijel? Jekk taf taqra l-istorja tar-Rokit bla mint. Jekk taf x'tirrakkontalu l-istorja tar-Rokit bla mint, ħanaraw daqsxejn x'qed jgħidilha. Għand in-nanna kien hemm riħa tfuħ ta' gallettini jinħmew fil-forn. Min iħobbhom il-gallettini? Gabrijel. Kulħadd naħseb hu, anka Gabrijel. Daqt ikunu lesti l-gallettini? Qaltilhom in-nanna, noħduhom ħin it-te. Nanna, għalilha Gabrijel, insejt il-ktib tar-Rokit. Ma nsejt xejn ta' qaltlu n-nanna bidejha ma' wiċċa, għax jien tlabtu lil mama. Mela fejn kien hija dan il-ktieb? Għand in-nanna stess, mela mhux ġab xejn ma setax isibu da Gabrijel il-ktieb, għax il-ktieb fl-aħħar mill-aħħar kien diġà għand in-nanna. Tgħid għal xiex kellha bżonnu n-nanna l-ktieb. Tajt, riditu minn qabel biex tipprepara xi ħaġa biex taqra minn fuq. Naraw daqsxejn għalfejn riditu n-nanna l-ktieb. Jemmu l-ktieb, qed taraw il-ktieb. Sibnieh jiksna. In-nanna għabdet lil Gabrijel minn idu u ħaditu ħdejn il-putruna favorita tagħha. ġo offa kienet iżżomm kobob tas-suf u labar biex taħdem il-ġerżijiet. Mela x'kienet tħobb tagħmel in-nanna? Kienet taħdem is-suf, kienet taħdem is-suf għalhekk kellha offa mimlija labar u suf, kobob tas-suf biex bekk tkun tista' tħid. Gabrijel qarras wiċċu għax il-ġerżijiet kienu jnigżu kultant. Ġieli ġratilkom li kellkom xi ġerżi tas-suf u kien inigges. U forsi ma rridtux tilbsuh minħabba li kien inigges. Imma Gabrijel inserta iva ta' ma tantx kien iħobbhom il-ġerżijiet maħdumin mis-suf. Nara fejn hu, qaltlu n-nanna, hekk kif ħarġet il-ktieb. Tfaċċa l-ktieb. Gabrijel ma setax jifhem. Għaliex riditu l-ktieb tar-Rokit in-nanna? U għandi sorpriża għalik, qaltlu bid-bissima sabiħa tagħha. In-nanna reġgħet tbaxxiet tfittex fil-qoffa u ħarġet flokk aħmar. Ta' xiex taħsbu li hu bħala materjal dan il-flokk? Rokit. Il-materjal x'taħsbu li hu? Tas-suf naħseb jien, ħanaraw hux vera tas-suf. Li ħarġitu mill-qoffa. Gabrijel ħaqata ma xtaqx jilbes flokk tas-suf inigges. Mela minn xiex kien mal-mamul il-flokk l-aħmar? Mis-suf kien mamul u Gabrijel ħaqata ma xtaqx li jkollu flokk ieħor tas-suf. Taħsbu li se jogħġbu però dan il-flokk. X'qed jagħmel hawnhekk Gabrijel? Jitħaq qed jifraħ isu. Mela minn flokk wiċċu mqarras għax ma jridx flokk tas-suf jgħid jitħaq. Tajt għalfejn qed jitħaq u jifraħ. Ħanaraw ta'. Imma x'ħin ra l-flokk
Għanna waħda kbira lin-nanna. Kienet ħadmitlu r-Rokit fuq quddiem bħall-istampa tal-ktieb. Mela li xoġbu dan il-Flokk? Għax kellu l-Rokit l-istampa tal-ktieb. Għalhekk Nasab għalhekk kella sonnurti tal-li tagħmel il-Rokit. Infatti, hi selfet il-ktieb l-istampa tar-Rokit u jekk tħarsu sewwa, l-istess stampa li hemm mal-faċċata tal-ktieb hi irnexxiela tagħmilha fuq il-Flokk maħdum mis-suf. U għalhekk oġbu lil Gabrijel għax la dan kien il-ktieb favorit tiegħu, issa naħseb anke Flokk favorit se jkollu x'taħsbu. Kemm ġie sabiħ! Gabrijel rid jilbsu mal-ewwel. Stenna ftit, qaltlu n-nanna. Għadu mhux lest, għadni rrid inħitulek. Seta' jilbsu mela. Għad le, għadu mhuwiex lest kompletament, fadallu. Imma la tħitu nista' nilbsu. Staqsija Gabrijel. Ta' żgur, qaltlu n-nanna. U tgħidli l-istorja tar-Rokit? Kompla jistaqsi Gabrijel. U ngħidlek l-istorja tar-Rokit. Daħket in-nanna. Melissa ħajkun komplut, Gabrijel, bil-Flokk tar-Rokit u taqralu l-istorja tar-Rokit in-nanna. Taħsbu li ħajkun kontent? Ma jonqsu xejn, u vera għandu żewġ affarijiet favoriti tiegħu f'daqqa mela, l-istorja u l-Flokk issa. X'waħda din? Qalet in-nanna f'daqqa waħda, se jinħarquli l-gallettini. Gabrijel xtaq jgħidilha li jekk jinħarqu l-gallettini xorta kien jikolhom. Mhux aħjar tħiku l-Flokk tar-Rokit. X'ixtaq li n-nanna tagħmel? Flokk toqgħod moħħha fil-gallettini, x'ixtaqa tagħmel? Biex tħejt il-Flokk tal-Rokit. Tlesti julu, tfittex tlesti ilu dak il-Flokk. Ħallik mill-gallettini surit jgħidilha. Għaxu, anka gallettini maħruqin jiekol. In-nanna ma damitx ma lestietu l-Flokk. Gabrijel kien fuq ix-xwieq biex jilbsu. Malaj daħlu minn rasu. Kemm kien artab? Ħassu jniggez dan. Did-darba le, għalkemm tas-suf ma ħassux jniggez, anzi għalkemm wartab did-darba. Mar jiġri quddiem il-mera it-twila li n-nanna kellha fil-kamra tas-sodda. Tar-Rokit sparixxa. X'ġara miegħu? Ejja fuq wara. Għax il-bsu bil-kontra. Għax il-bsu bil-kontra. Kien libsu bla doċ. Pero meta tiħares lejn innifsu fil-mera qed jarah ir-Rokit fuq quddiem. Le. X'taħsbu li ħajaħseb li ġralu r-Rokit? Barissa. Marġu sena. Mar fl-ispazju tajt. Ħarablu minn fuq il-Flokk, hekk ħajaħseb. Aħna qed narawh, imma hu Gabrijel fil-waqt li tiħares lejn ir-rifless tiegħu fil-mera mhux qed jarah ir-Rokit mal-Flokk. Għax il-bsu bil-kontra. Jibsu minn wara minn quddiem. Ma għadx attent, tant probabbilment kien ħerqan biex jilbsu. U dabu u ibsu. Għabatu libsu bla doċ. Nanna! Għajja Gabrijel, fejn hu r-Rokit? In-nanna tellat idea ma' wiċċa u qaltlu. Skurtar ir-Rokit? X'qed tagħmel in-nanna hawnhekk? ċajta la Gabrijel. Qed tinkif xi ftit, tiċċajta naqra miegħu. Mela r-Rokit li ħadmitlu n-nanna kien itir ta' veru? Leo, miegħek. Ħadd tkompli naqra n-nanna tinkif ftit. Imma jerġa' jiġi lura fuq il-Flokk. Staqsija Gabrijel. Qed jinkwieta qisu Gabrijel hux. Iridu jew ma jridux il-Rokit fuq il-Flokk.
Irridu, għax huwa għalhekk għoġbu ħafna dan il-Flokk. Mhux għax kien tas-suf, imma x'kellu r-Rokit miegħu. X'taħsbu hawnhekk? Reġa' ġie r-Rokit fuq il-Flokk? Ġi, dejjem hemm kien fl-aħħar mill-aħħar, imma naħseb issa libsu sewwa hux. Mek stajtu. Din iħitu s-suf huma raw qed jaħdmu s-suf jisom il-ġugarelli. Le tajpupu. L-astronawta hux. Ejja ħanuri kif jiġi lura r-Rokit. Kemm ħagos Gabrijel jisma' lin nanna taqralu dwar ir-Rokit li kien moħħu biex jintilef fl-ispazju. U r-Rokit ta' fuq il-Flokk il-ġdid żammu sewwa bidu biex ma jerġax jaħrab. X'ħaseb da Gabrijel? Li l-Rokit kultant meta jfettillu jaħrablu minn fuq il-Flokk. Imma lek beda jżommu għax hekk ħaseb illi il-Rokit jaħrab. Safaxi, għax jaħseb ġoloħwa ħarira għarri kien jispawisha jek dan jikun Ma tkunx taf fejna veru, ekku, jisparixxi f'għajnejk għax inti quddiem tara mhux wara. Imma nkunu nafu nindunaw, imma Gabrijel ma ndunax. Imma ġena nistunawa. U bekk ġejna fit-tmiem ta' dan il-ktieb ġerilkom sabiħ. Iwa. Gustus. Tajjeb, mela, ħanamlu daqsxejn il-Gabrijel u l-ktieb hawnhekk. Għalissa, għaliex issa għandna attività. Mela, ħalli nġib il-mejda jiena sa dan it-tant. Aħna llum ħanamlu Rokit. Ħanamlu attività STEM jgħidula, ħanippratikaw ftit xi ħaġa differenti. Mela, li jkollkom bżonn biex tagħmluh bħalna huwa stampa jew inkella pinġuha intom kif għamilt jiena ddeċidejt illi nikkopja l-istess Rokit kif stajt, l-istess Rokit li hemm mal-Flokk u mal-ktieb ta' Gabrijel. Tajjeb? Iva, tistgħu tużaw, jiena użajt kaxxa ta' ċerejali biex pinġejt fuq ħalli jkun ftit żgħira oħxon mhux karta rqiqa. Ma fejn jkunu. Ekku, bat pinġejt u jiena hawnhekk ma jkollniex ċans nagħmlu kollox, imma jiena pinġejt u qtajt il-forma. Tistgħu tagħmlu kwalunkwe Rokit. Għamilt ukoll robot, issa norwulkom ukoll dan ir-robot tistgħu tagħmlu li tridu. Issa, wara li tpinġuh u tlestuh u taqtawh, kif tixtiequ intom dan ir-Rokit għamluh kif jogħġob lilkom, ħanurikom xi tridu tagħmlu minn wara. Mela fuq wara kif qegħdin taraw, lestejta wkoll bil-lest. Sibt straw, rajt kwalunkwe straw, u minn naqtajt biċċtejn li huma ndaqs taraw kif qegħdin taraw. Dawn bej wieħed u ieħor huma 4 ċentimetri l-waħda. Man-naħa ta' fuq tar-Rokit jiena waħħalthom bit-tejp. Tajjeb, mela s'issa għedna li għandna bżonn biċċa kartonċina jew kaxxa ta' ċerejali, għandna bżonn kuluri biex inkunu nistgħu impenġu, għandna bżonn straw li ħanaqtawha b'imqass, mela għandna bżonn imqass ukoll u għandna bżonn tejp biex bekk inwaħħlu dawn iż-żewġ biċċiet tal-istraw. Kif qegħdin taraw jiena waħħalthom fl-istess livell. Mela jekk waħda qiegħda hawn fuq, l-oħra wkoll qiegħda hawn fuq. Kemm jista' jkun nagħmluhom l-istess għoli. Tajjeb. U konna bżonn ukoll xi spak. Issa iktar kemm is-spaga tkun twila, iktar aħjar. Issa nispjegalkom għalfejn. Ovvjament taraw illi intom tlaħqu titu tagħmluha daqsxejn it-tul tagħkom ukoll fl-istess ħin. Imma iktar kemm tkun twila, iktar l-effett ħajoħroġ u apparti hekk għandna bżonn jew żibġiet, xi żewġ żibġiet, jew żewġ skorfini, jew żewġ buttuni li tridu. L-importanti huwa illi aħna nistgħu norbtu l-ispaga ma' din iż-żibġa kif qegħdin taraw jiena diġà lestejt naħa minnhom. Kull ma għamilt huwa illi għaddejt l-ispaga ġo żibġa u għamilt toqda biex bekk jiena inkun nista' norbotha. Wara li nlesti l-ewwel naħa sewwa, jiena ħanaqbad it-tarf ieħor tal-ispaga. U qabel ma waħħal iż-żibġa l-oħra irrid nagħmel biċċa xogħol.
għax jekk indaħħal l-żibġa l-ewwel ma nkunx tista' tgħaddi l-ispaga. U li ħanagħmel huwa dan, ħanerġa' ndawwar fuq u wara tar-Rokit tiegħi u min isfel l-importanti ħandaħħal l-ispaga u waraw, ħarġet min-naħa ta' fuq. Jiena din ħanerġa' ngħaddiha minn l-oħra, ħanagħmel qisu ċirku, issa di darba minn fuq għall-isfel u ħaniġbed l-isfel. Tajjeb, u hekk għaddejta, araw, għaddejta minn isfel għal fuq. U diħek ħatkun tista' titċaqlaq. Issa biex jiena din l-ispaga ma toħroġlix bħalma għamilt ma tarf minnhom l-estejt iż-żibġa ma tarf tal-ispaga, ħanagħmel l-istess ma tarf liħor. U hekk jiena għalhekk għandi bżonn żewġ żibġiet. Jiena ħandaħħal l-ispaga ma' żibġa u ħanagħmel oqda sempliċi. Kemm din ma tkunx tista' tgħaddili minn ġol istro għax inkella l-ispaga tkun tista' tgħaddili. Hekk peress li jiena għandi ż-żibġa l-ispaga issa ma tistax toħroġ qed iżżomm minħabba li hemm iż-żewġ żibġiet fit-tarf. U bekk aħna għamilna din l-attività tal-istem. Tixnuruhom daqsxejn kif taħdem din. Tajjeb, mela ħandendilha daqsxejn naħa ta' fuq. U min ħajorina Adrian, ħaturina l-ewwel kif ħataħdem din. Mela, ħandendililek ma' hawnhekk Adrian jiena, urina daqsxejn saq ftit lura ħalli jkunu jistgħu jaraw. Bil-wieqfa, orjinna daqsxejn kif ħanamlu t-tjom ġdarek ħalli jkunu jistgħu jaraw. Mela, u ħaniġbdu iż-żewġ flimkien irridu niġbduhom. Mela ħanaqbdu żibġa u żibġa fiż-żewġ idej u ħaniftħu jdejna u bekk ħanaraw ir-Rokit tiela. Meta Adrian titlaq idejha, ir-Rokit ħajerġa' jinżel. Mela nistgħu ntellgħu u nniżlu. Mela hawnhekk. Forsi jiena ma dendiltix daqshekk tajjeb, intom forsi sibu post aħjar fejn iddentluha. Erġa' Adrian erġa' tella u jerġa' jinżel. Tajjeb. U kif qedtilkom tistgħu tagħmlu Rokit bħalma minna aħna bħal tal-ktieb, però jien għamilt ukoll robot u Ġulja Lynn issa ħatorina r-robot illi hemm l-istess ħaġa. U hekk, hemmhekk l-ispak huwa iqsar id-darba allura ma jistax jitla' wisq ir-Rokit. Però ir-robot peress li għażiltlu spaga itwal jista' jitla' distanza itwal għalhekk qedtilkom illi idealment l-ispaga tkun twila naqra mhux ħażin. Tajjeb. U dan jiena il-robot għamiltu bl-istess mod. Għaddejt l-ispaga isfel biex norikom waħħal xi ħaġa differenti. Hawnhekk waħħalt żibġa, hawnhekk waħħalt din. Però l-istess mod biċċtejn straw ta' bej wieħed u wieħed 4 ċentimetri. Tajjeb, u bekk tkunu tistgħu tagħmlu din l-attività intom ukoll. Tajjeb. U hekk ġejna fit-tmiem ta' storja oħra, nispera li ħadtu gost, nispera li tippruvaw tagħmlu jew xi Rokit jew xi robot. Tajjeb, u hekk tagħmlu attività tal-istem intom ukoll. Nistidintkom terġgħu tkunu magħna għal storja oħra, infakkarkom li dawn l-istejjer huma miġjuba lilkom il-Kunsill Lokali ta' Ħalsafi flimkien mal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, nerġgħu nkunu magħkom darba oħra u kif nagħlqu dejjem 3, 2, 1 il-qari tal-ġen. Saħħawċa, nisiwa ġojoħra, saħħawċa, nisiwa ġojoħra, saħħawċa, ciao.